Inter 3 Lazio 1 u l-lum nistanajt li assistejna għal Romelu Lukaku show. Kif qegħdin taraw dan is-sinjur li għandi ħdejja fin-nofs, il-ħanżir ta' Anversa, l-lum għamel logħba kbira, 2 goals, assist prattikament ħanuża terminu bl-Ingliż, he bossed the ground b'mod komplut. U ġibna rebħa fl-opinjoni tiegħi meritatissima għal mod kif irnexxielna inxejnu dawk li fil-fema tiegħi kienu beżat li l-ewwel wieħed jien kelli qabel din il-logħba illi ma kon nista' nqumu għall-okkażjoni mhux tal-li qomna tal-li għamilna rebħa tajba kontra tim illi kien għaddej minn forma tajba, 6 rebħiet konsekuttivi u issa wkoll anke kawża tal-telfiet li l-bieraħ ġabu l-Milan u l-Juventus tlajna f'ras il-klassifika b'50 punt. Ħankompli nitkellem ftit fuq il-logħba. Ħadd ħafna pjaċir li sa fl-aħħar rajt il-Lautaro Martinez jiskurja wara li ftit qabel tilef ċans ieħor. Nisperaw li dan il-gowl tal-lum jgħin lil Barri biex ikompli jisplodi, jinfetaħ għaliex f'dawn l-aħħar 16 logħba li jatfadal tal-kampjonat, żgur li ħajkonna bżonnu daqskemm se jkollna bżonn il-gows ta' Romelu, però llum ħbib tiegħi jippermettuli ngħid proset lill-14 li għamel logħba ta' sagrifiċċju kbir u li fil-fema tiegħi wkoll kien strumentali biex jibqa' jgħin fuq wara u eventwalment ta' semu għal din ir-rebħa m'għandux għaġla li qed jiswina xi ħaġa fl-aħħar imma li hu tiegħu bravu għal daqstant lill-Kroat, però llum ħbib tiegħi ħut interesti ma nistax ma nsemmix il-wirja enormi li għamel Milan Skriniar fid-difiża. Tipprova minn fejn tipprova tgħaddilu dejjem se ssib lilu se jgħidlu lill-avversarju le, illum ma tgħaddix. Dan huwa l-Milan Skriniar li nieħu pjaċir nara u l-bniedem illi iva jiena nemmen illi ġala darba jitlaq Samir Handanovic mit-tim, il-faxxa tal-kaptin għandu joħodha u id-difensur Slovak. Bilħaq qed insemmi l-Handanovic illum għamil sejf tajjeb. Samir dejjem hekk irridek bħallum iġġib dak is-sejf tajjeb, avolja kien hemm episodju minnhom li ħrixt b'dak il-mod li ma joġobni xejn. Dil-manija tal-sweeper keeper issa nitkellem ġenerali li qabbad Guardiola hija sistema li ma toġobni xejn għax li gowler joqgħod fil-lasta u jilqa' l-blalen biss dak il-ħruġ avventurus kif rajna llum dak l-episodju l-Handanovic u l-frejjeċ li jagħmel il-bieraħ ħelsin tal-Liverpool għal darba tnej ma joġbunix. Imma insomma, proset u grazzi wkoll il-Samir ta' dak is-sejf li jagħmel. Ġitna tepu koll id-diffidati ma qalawx karti sofor, Voldiri, Barella, Bastoni u Brozovic se jkunu hemm mal-logħba li jmiss. X'nista' ngħid iżjed? Eriksen kellu logħba tajba wkoll 6.5 bħala vot għalija illum il-maestro li għalaq żmienu wkoll kellu logħba tajba, issa nispera li nibqgħu narawh fil-ground għax jiena għalija fil-fema tiegħi appuntu Eriksen m'għandux jibda fuq il-bank mandu jkun u titolari, irrispettivament minn jekk Vidal jew Gallardini jkun disponibbli. Imma insomma kif kon qegħdin ngħidu issa l-Inter biżna l-ewwel u
il-ħsieb issa jmur għal dik il-logħba li ġa hija importanti per se, iżda fid-dawl tas-sitwazzjoni twal tal-kampjonat ser tkun importanti, fundamentali u anki nazzarda ngħid minkejja l-fażi bikrija ta' dan l-istaġun deċiżiva iva. Għaliex id-derbi, apparti li jrid jintrebaħ għaliex kif jgħidu f'Milan, el-derbi esemper el-derbi, id-derbi huwa d-derbi, u fil-Kastija jiżjed għax iva jien nammet li l-iktar logħba li nħossu li nistenna hija d-derbi ta' Milan, iżjed milli Inter Juventus. Issa se nkunu nafu jekk l-Inter nistgħux nibdew nemmnu fl-Scudetto għaliex din hija l-Italjan kienet logħba tas-sí u no. Imma ta' nhar il-ħadd li ġej iva ser tkun logħba iżjed minn dik tal-lum fejn tidħol logħba tas-sí u no. Jiġifieri issa naraw se jiġri nhar il-ħadd fit-tlieta rigward id-derbi. Sa dan it-tant nixtieq nieħu wkoll okkażjoni biex inħabbar minn issa illi il-programm l-intervista ta' nhar il-ħamis li ġej li ser ikun fit-8 bħas-soltu u li ser jixxandar fuq dan l-istazzjon ta' YouTube li minnu qegħdin taraw appuntu din għall-post-match reaction, tinsewx ukoll tagħmlu subscribe għal dan l-istazzjon ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut li jkun ħeġ, speċjalment il-programm l-intervista ta' nhar il-ħamis li ġej illi nista' ngħidilkom minn issa li ser ikun fuq id-derbi ta' Milan. Iżda wkoll bi pjaċir kbir nixtieq ngħidilkom illi ser ikollna derbi taċ-ċelebritajiet. Għaliex fil-programm ta' nhar il-ħamis ser ikollna żewġ personalitajiet magħrufa ħafna, speċjalment magħkom sportivi u mhux li segwu dan l-istazzjon kif ukoll dan il-programm. Nista' ngħidilkom minn issa li għan-naħa tal-Milan ser ikollna lill-attur popolari kif ukoll wieħed mill-ikbar ħbib li għandi Clayton Zammit, magħruf ukoll bħala iċ-ċomba, kif ukoll għan-naħa tal-Inter mistenni jkolli il-ġurnalista tal-PBS kif ukoll ħabib ieħor tiegħi Daniel Buħaġar għal daqstant ninsab minn issa ħerqan għal programm ta' nhar il-ħamis għax nemmen se jkun programm tajjeb bejn tnejn minn nies li ovvjament għandhom għal-qalbhom it-tim rispettiv tagħhom iżda li huma wkoll ġex ċelebritajiet ġex personalitajiet magħrufin u li wkoll nemmen li ser qajmu diskursata tajba fil-programm l-intervista li ser isir nhar il-ħamis li ġej għal daqstant. Tinsewx tinkitbu ukoll fuq dan l-istazzjon ta' Antonello Sportsblog fuq YouTube ħalli ma titilfu xejn minn dan. Ibqu nkitbu wkoll fuq il-paġna ta' Facebook Antonello Sportsblog fejn minn hemm ukoll ikolkom il-link sas-sit uffiċjali tiegħi antonellosportsblog.wordpress.com. Nixtieq nieħu wkoll l-okkażjoni biex nirringrazzjakom il-paġna ta' Facebook li ħqet dawn l-aħħar ġranet l-2500 like. Grazzi ukoll għal min qiegħed isegwi din il-paġna u jaċċerta ruħu li qed jibqa' informat fuq dak kollu li jkun qed jiġri mhux biss fuq futbol internazzjonali iżda wkoll fuq futbol lokali u Formula 1 u sport ieħor. Għada fejn tidħol Formula 1 segwu l-paġna tagħna li x'ħajkun hemm l-ewwel ritratti tal-McLaren Mercedes MCL35 li se toħroġ appuntu għada flaxija. Finalment ukoll infakkarkom fil-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing għal dak li huwa l-aqwa minn Formula 1 virtwali. Għada jkollna l-Grand Prix tal-Ungerija tat-tieni kategorija kommentat minn Efrom Tabone, kif ukoll għal daw kollha illi jixtiequ jilagħbu l-aqwa kwoti b'mod responsabbli fuq ħafna sports is-sit ejjabet.com. Kif testu minn dan kollu, bħalma dejjem ngħidilkom għamlu l-ixjaten tridu. Il-lejl it-tajjeb ħbieb u nhar il-ħamis fit-8 appuntament fuq dan l-istazzjon għall-programm l-intervista.